Grazzi għattu t-istennewna, jina un-nekjat fej Gianni u Giuseppe, għarom fej għadhom hello, all right, għaj għodhu kwiti, salli ċħantu għom il-hello. Gag. Ux. U batfala ħalli labu Marokko. Għanna f'na f'farijiet, mela, Vittorio. Emma, mela, jgħidnu fuq għosni kolli t-fall. ċitajdi, ej, x'tiftakar minn dakinhar tat-tieċ? Ħanibdew minn dakinhar tat-tieċ. Minn dakinhar tat-tieċ, niftakar ummux għax vera kont eċitat. Niftakar fil-Knisja kont wasal. Kont wasal naqra tard ħalli tistenna fitu Rossana. Mela, dek għaluli. Għadu jduru s-għem wasal naqra, tħalt nħasel l-ħarwieħ. U kien għaxar leħin, somma kollox. U niftakar xejn qed nistenna ħdej ommi, ħdej missier fuq l-artal biex jitħor Rossana. Xejn daħlet bdejt nibki u nibki esagerat, eh? Ħedak it-tip! U mi sejra, hija fik, hija qod kwiet. Għara x'tmar għandek, għara. U tama tajk l-ektar bdejt nibki. Imma bata d-dir kollox, all right. Le mhux dudu ta' karta. Ħassi ba' dudu. Kollox. Etna raġel it-tratti hawnhekk illi dak kienar tat-tieċ. Kemm ilkom miż-żewġin issa? Dis-sena ħana u seba' snin. Seba' snin. U fil-fatt inti l-kbir? Inti għandek 5 u? Ja. Inna 4. Giuseppe għandu 5 u Gianni ħajlaq 4. Unbat 5. Unbat 5. Unbat 6. Anka jena. Next year. Anka jena. 6. Ħajra, 6 rajin. Mela. Taħseb ħajra, 6 rajin. Najja. Vera, jgħasja l-użajri, jgħasja l-użajri. Uħaf l-iktar maħħom, ma għalaqtom il-6 konta. Ħalli ħilmek, għax ma nisimok xin kella. Kif jene xilkom? Ek, vera, ek, għatkom zir subi, mux għax uċkom vera ħelwi. Ma kif jene xilkom tlaħqom għakom għax uċsana, bat Vittorio għandu l-mużika, eccetera, eccetera. Time management. Oh, I love you. Eh? Rossana tmexxi l-ħin hi speċjalment fis-sens tmexxi l-ħin imma strikt ħafna f'dawn l-affarijiet ġrien jekk ikolli l-kant jew rehearsals ġrien nitkellmu bejnietna kalendarju wieħed u anke r-roster tax-xogħol u hekk ikunu jafu kollox x'għandu x'mandiċ. U nasmu xol minn emmek. Jek it-tfal, għax nistaw nirranġaw biex xol, eżatt. At least, we're very lucky ni xol t-kem tijaj u kem tijaw sbiex jippermetti jenna li nilabu ftit bil-ħin xe kultan biex nlaħqu maħkom. Il-video bawit, għet nisimaħkom taċina, għet nisimaħkom. Imna nettaħħom, ommu Mr. Rossan, ommu Mr. u koll. Importanti ħafna, importanti ħafna. Support, ma tistax t-diskrivja, vera, nil-ingrazzaw. Isma, minu ħab il-mużika minnom isli? Inti? U koll? Minu ħabbom kolla. Għandek, jisimawk t-kanta, u għek jow. Jisimaw n-kanta. Jaffi kanta, dedi? Da, perfezzjonist, dik karta, s-sanneħuwa, baqa biex jelek u ġdudu, mux ġdudu ta' bil-edha, dik karta, s-sanneħijilek, perfezzjonist, diġa jid, għerit ti, vera. Kollox eżatt ikunni. Giuseppe, ġo. ċitaj di fuq il-mużika? Ara dom zar. Ma t-skanta juruk, vera juru, imma jino jirrosan ma nisforza għom, xifiri. Għalissa li għanna rruħom madhom zar biex nħodhom ikanta u għek, ma nishtiqom xin ukunu umma, jridu umma, bat jara umma. Aħna niprufaw nisponu għom għan kollox, anke sports u għek, kam jista jkun kollox. Ja, uċċom mal-monitor, zaħibu. Ismani, għapparti kollox, jina fetnuħu kun staħmal famil, taqom li xin għandik tarħin imma l-ħinu għadak li jullu. Pro għanna ħafna fajtu kollox, xin daħlu, calling my name. ċitajt li, għanna u kol-video, għanna u għal-video jitkellem id-dadis. Calling my name ħarġet daċċar f-Mejju, fil-bluta Mejju. Titratta fu relazzjoni fejn persuna ġiet niqsam. Fejn persuna ġiet niqsam u l-persuna l-oħra tant kemm qed timmissja, qed timmaġina ħdejha u qed tħoss in-nuqqas tagħha. Sorry, waqqaftek, Giuseppe. Xiex? Ix għallu l-mic, sen? Niftakar darba li kienet għadha
fil-band, ġviri ma rekordjajni ġas għetin sammaħħa Rossana, bada jkanta maħħa. U il-feeling tiegħi bdejt ngħid naħseb id-diska ħadd tmur tajjeb għax meta tfal, mhux għax it-tfal tiegħi biss, it-tfal jaqbdu ma' song. Sina li tkun tajba vera. Mhux hekk fil-verità. Għax meta tkun keċċa jaqbdu ma' mill-lewwa. Għandha melodija vera sabiħa. Jiena nagħtukom it-twista fil-Facebook page ta' Sibtek hemmhekk issibu wkoll il-video mużikali kollu ta' Calling My Name. Ġenninikom. Vera ħadd gost imbe mill-The Crowns u bla dubju wkoll Vittorio illi wkoll sewtitlu wkoll fil-pejġ ta' The Crowns ukoll hemmhekk isibu l-informazzjoni kollha u dejjem nippromovu talent lokali għaliex għandna vera biex niftaħru. Ħanqu taħru. Ħanħallihom jilagħbu ma' Rocco. Bil-mod jista'. Rocco! Mela, jak tieħdu lil Rocco, forsi ħalli koplu għaddejjin. Imma nħallu, mela, ħalli raw silta mill-video, koplu wara. Most days I can't shake off the feeling when I'm alone that you ride beside me. I can recall a last conversation, feels like a lifetime, feels like a distant memory. And as the seasons pass and sand falls through the glass, a memory of your voice rings in me. Moved on so far away, left me so much to say, but everywhere I stay, I hear you calling my name. My savior, my inspiration, so I can't thank you enough. And as the seasons pass and sand falls through the glass, a memory of your voice rings in me. Moved on so far away, left me so much to say, but everywhere I stay, I hear you calling my name. Proset The Crowns, aħna għalek għadna nisimaw il-kanzunetta ġdida taħħa music video Calling My Name u tistaw titlu fil-Facebook page The Crowns u għanka ta' sebtek u sibu għamek il-video kollu, proset tal-video. Għattikom xie regali, sa' tiħdu r-roko, għanna kodba grazzi l-Horizon, għandkom u koll massaċ, għanna batu l-mami, għand Ocean Beauty, all right? Uwejja, għanna batu l-eku kol, uwejja, itni għandkom zon. Titi Rocco, dal-waqt. Għattu komu kol li kell grazzi James Caterers. Xwettuni ħatamlu, jihde, jihde. Kullu bravi. Għattu komu kol Voucher Mant All Styles, Golden Rose, grazzi kol Romano Kassar. Għantikom goodie bag bil-ħelu. Grazzi l-Dillens House of Candy għalikom. U għanna u kol prodotti MNB. Issa ħud li Rocco. All right. U għanna u kol grazzi għaddittingshop.com. Għandkom u kol regal, grazzi l-littingshop.com. Fl-axħar xajdu l-mami u daddy. ċajdu l-mami. I love you. ċajdu l-mami. I love you. Murtu għom kiss, morru tu għom kiss. Morru, morru, morru. Le, mux il-Rocco. Li Rocco. Il-mami u daddy. Isma, vera. Nawguralkom. Għajjim tun dal-atmosfera ekkaw. Thanks a lot. Ta' familja. Xej, ma tkomx għalfej. Familja ferriħija,
familja kif għandha tkun il-familja Maltija. Kif inhi wara kollox il-familja Maltija? Nawguralkom ħafna fejn sbieħ fil-ħajja personali u mod partikolari wkoll fil-karriera u fil-music video. Grazzi ta' support li tuna kemm il-band li Nadi Crowns u l-talent lokali kif dejmat. U thank you għall-istudent nawek bit-tfal ukoll. Min qalbi. Ħajla bu Marokko, ħanaddu għall-ġellerija, fadalna ħafna affarijiet u. Ibqgħu magħna, don't buy. Bye! Ħarsulhom, ħarsulhom. Lura magħna u